F'konferenza nazzjonali organizzata mill-Partit Nazzjonalista fil-Jum Dinji tal-Ġustizzja Soċjali, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-ġustizzja soċjali tasal biss bil-libertà li l-kuxjenza tpoġġiha fil-prattika u tieħu id-deċiżjonijiet meħtieġa. Fil-Parlament il-kap Nazzjonalista qal li d-diskors dwar ir-riformi huwa inutli għaliex mingħajr ġid komuni u governanza tajba ma jkunx hemm ġustizzja soċjali. F'dan l-isfond semma fost oħrajn l-abbuż mill-benefiċċji soċjali. Kompla jgħid li mhux ġust li liġijiet importanti jitpoġġew fuq l-ixkaffa fil-waqt li oħrajn li jnaqsu drittijiet liċ-ċittadin tresqu minnu fih. Kif jista' jkollok ġustizzja soċjali meta jkollok liġijiet importanti x'jistgħu jitmexxew l quddiem bħalma semmew il-Private Members Bill ta' Ivan għall-opt-out fejn jidħlu l-organi u għal kontra l-ħela tal-ikel jibqgħu fuq l-ixkaffa għal sena sentej. Imbagħad ikoll hemm liġijiet oħra li jridu jnaqsu drittijiet taċ-ċittadin u dak ngħadduhom f'ġimagħtejn. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li s-suċċess tal-ġustizzja soċjali għandu jitkejjel minn kemm il-Gvern jirnexxielu jinkludi lil kulħadd billi jemmen f'dak li jgħid u jwettaq dak li jemmen. Lilin minn hekk qal li l-ġustizzja soċjali m'għandix tkun kwistjoni ta' aħmar jew blu iżda li l-kol flimkien jaħdmu għal għan wieħed u l-ġid tas-soċjetà. Tal-istess fehma, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia stqar kif il-ġustizzja soċjali mhix kwistjoni ta' partit imma xogħol kulħadd. Intant fl-intervent tiegħu l-Ombudsman Parlamentari li mħallef Emeritu Joseph Zammit McKeon qal li l-ġustizzja soċjali għandha tkun ibbażata fuq liġijiet tajbin kif ukoll l-infurzar tagħhom. Matul din il-konferenza organizzata mix-Shadow Minister għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, il-pensjonijiet u l-ġlieda kontra l-faqar, Ivan Bartolo, ġew diskussi temi varji fosthom il-kura tal-kanċer, id-donazzjonijiet tal-organi u drittijiet tan-nisa fost oħrajn. Tkellem ukoll David Samut, missier li fl-2023 tilef lill-ibnu Diego kawża ta' suwiċidju. Huwa qal li minkejja l-ġlieda tiegħu biex ifittex il-verità għadha ma sarix ġustizzja.